F'Iħ il-baħar ta' Miġra l-Ferħa nstabu numru ta' armi, munizzjon u anke materjal suspettat splussiv. Kien One News li permezz ta' one.com.mt żvela kif it-tnejn filgħodu kienet għaddejja operazzjoni tal-Special Intervention Unit tal-Pulizija assistiti minn Patrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Pulizija timxi fuq it-teżi li l-armi u materjal suspettat splussiv li nstabu f'Iħ il-baħar f'Miġra l-Ferħa huma marbuta mal-aħwa tal-Maksar Robert u Adrian Aġus. One News insab informat li mill-ewwel investigazzjonijiet il-Pulizija tipponta din is-sejba lejn l-aħwa tal-Maksar li huma implikati f'każijiet kriminali kbar fosthom il-qtil ta' Defni Caruana Galizja u l-qtil tal-avukat Carmel Kirkop. U mifhum li l-armi u l-materjal splussiv fost munizzjoni ieħor instabu f'basktijiet apposta li jilqgħu għall-ilma. One News kien fuq il-post u seta' jara dasa fil-baħar filwaqt li kien hemm preżenza tal-Pulizija mit-taqsima tar-reati maġġuri u anke tad-distrett. Fil-fatt il-Pulizija għalqet l-aċċess għaż-żona biex tkun tista' ssir din l-operazzjoni. Fi-stqarrija l-Pulizija qalet li ġiet informata li fiż-żona magħrufa bħala Miġra l-Ferħa, ir-Rabat, kienu ntlemħu xi armi f'Iħ il-baħar. It-tfittxijiet fil-baħar bdew il-ħadd fit-3:15 wara nofsinhar u damu sas-7 ta' filgħaxija. It-tfittxijiet komplew it-tnejn filgħodu ntemmu għal ħabta tal-11:30. Il-Maġistrat tal-Assa Dr. Monika Vella ġiet informata bis-sejba u ħatret inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.